Salvu Sparali, dawn kienu x'aktarx l-aħħar ftit kliem li lissen Kyle Mifsud, ir-raġel ta' 33 sena minn Bormla li l-ħadd li għadda għala tir ta' senter f'Zaqqu fil-Birgu. Kliem Kyle tlissen it-tlieta filgħodu fil-qorti meta l-pulizija resqet u xliet lil Salvu Manġon, anzjan ta' 70 sena mill-Birgu bil-qtil ta' Mifsud. Il-pensjonant kien akkużat li spara u eventwalment qatel il-vittma b'arma tan-nar li ma kellux permessi ġorra fuqu u li juża fl-abitat. Libes ġins u flok blu l-akkużat iddaħal fil-qorti għal ħabta ta' nofsinhar u waqgħet jistenna fil-kwiet u xi ftit jewwies mitluf warajh daħlu fl-awla raba ta' Kyle. Il-prosekuzzjoni bdiet tispjega li kien l-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar li l-pulizija bdew jidħlula rapporti li fl-inħawi tal-ħawli ninstemet sparatura. Mal-wasla tagħhom fuq il-post il-pulizija sabu lil Kyle mixħud fadira dem f'komun ta' blokka appartamenti. Ir-raġel beda jitkarra bluġieħ u jitlob għall-għajnuna. Il-prosekuzzjoni spjegat li Mifsud instab ferita f'Zaqqu u kien hawnhekk li qal lill-pulizija Salvu Sparali. Minnu fih il-vittma tieħed b'ambulanza l-isptar Mater Dei. Hawnhekk il-pulizija kellmu lil liben l-akkużat li kien qed jistaqsi dwar missieru Salvu Manġon ġie arrestat ftit wara u beda jiġi interrogat mill-pulizija. Momenti partikolari kif l-akkużat Salvinu Manġon daħal fawla 27 pjuttost deboli u dajjef għal diversi ħinijiet waqt il-preżentata fil-fatt intalab biex ipoġġi bil-qiegħda der idejh ma' wiċċu emozzjonat u għal diversi drabi wkoll l-akkużat der qed jibki. Preżenti wkoll fl-awla il-membri tal-familja tal-vittma Kyle Mifsud libsin l-iswed. Notevoli fl-aħħar tal-preżentata il-maġistrat talbet li ma jkunux fl-istess spazju ta' xulxin biex bekk tkun evitata kommozzjoni kif ukoll offrit il-kondoljanzi lill-familja tal-vittma. Quddiem il-maġistrata Abigail Kristien Manġon wieġeb mhux ħati, id-difiża staqsit jekk hux minnu li sentejn ilu il-vittma nstab ħati li daħal jisraq mid-dar ta' Salvu. Il-prosekuzzjoni ikkonfermat. F'dan l-istadju d-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest u Manġon baqa' jinżamm arrestat. Il-qorti laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni biex tinħareġ ordni ta' protezzjoni favur il-qraba ta' Mifsud bid-difiża tirrimarka li l-akkużat bil-kemm felaħ jimxi. Il-maġistrat wissiet lil Manġon li jekk jikser din l-ordni jieħel multa ta' 7,000 euro jew pina effettiva ta' ħabs.